Waqt attività politika f'Ħażabbar, il-Prim Ministru Joseph Muscat irrefera għas-saga tas-Sea-Watch waħda li taqtaħħa minn fejn taqtaħħa joħroġ id-demm. Il-każ li ddomina l-aħbarijiet iktar kmieni din il-ġimgħa kien jinvolvi 49 immigranti regolari li minkejja li ma kinux fi bħra Maltin ingħataw permessi jiddaħħlu Malta e kif ma ngħatawx permessi jieħdlu f'pajjiżi oħra wara qbil dwar il-lokazzjoni. Fid-diskors tiegħu il-Prim Ministru enfasizza li l-problema ma nħolqitx minn Malta, allura kien xieraq li soluzzjoni ma tinstabx minn Malta biss. Dan wara li fl-aħħar 3 ġimgħat 250 persuna oħra ġew salvati mill-Forzi Armati ta' Malta. 250 ruħ ġbarnihom, daħħalnihom, qed nieħdu ħsiebhom, mhux kwistjoni għax ma rridux biex iwebsu rasna, ma din mhix problema tagħna biss, hija problema Ewropea. Il-Prim Ministru spjega kif il-Gvern Malti wasal għal soluzzjoni grazzi għal ftit sens komun bl-għajnuna wkoll tal-Kummissjoni Ewropea. Huwa fakkar ukoll li jekk kif Malta tosserva r-regoli Ewropej kollha, oħrajn għandhom jagħmlu l-istess. Aħna bħala pajjiż għandna r-regoli tagħna x'nosservaw. Manka dawn l-NGOs għandhom ir-regoli tagħhom li jridu josservaw. U jekk ma jeżistux ir-regoli tajjeb, il-regoli jsiru anke fuq livell Ewropew. Il-Prim Ministru żied jgħid kif is-sitwazzjoni fuq livell Ewropew mhix tenibbli u hemm bżonn soluzzjonijiet li jakkomodaw lil kulħadd. Jien ngħid nkunu sensibbli. U dak li qed jipprova jagħmel il-Gvern Malti, ikun sensibbli billi ikun umanitarju, jagħti l-għajnuna fejn hemm bżonn, imma din hija kwistjoni wkoll ta' sigurtà li aħna ma nistgħux inkunu passatur li free for all. Il-Prim Ministru tenna li ħass li l-poplu Malti wawx jappoġġja d-deċiżjoni tiegħu. Deċiżjoni li tirrikonoxxi l-poplu Malti bħala wieħed ħieni u li jipprovdi l-għajnuna minkejja t-tiġrib li għaddi minnu. Idħol fuq one.com